Il-Kummissjoni Ewropea approvat il-Pjan Soċjali dwar il-Klima ta' Malta li se jimmobilizza investiment ta' 60.6 miljun euro sal-2032 biex jappoġġa familji vulnerabbli u negozji żgħar fi transizzjoni lejn ekonomija aktar nadifa. Minn dan l-ammont, 45.4 miljun euro se jiġu finanzjati mill-Unjoni Ewropea. Dan il-pjan u r-raba wieħed approvat taħt il-Fond Soċjali dwar il-Klima li għandu lan li jiżgura li t-transizzjoni ekoloġika tkun ġusta u ma tħalli l-inħat lura. Permezz tal-Fond Soċjali għall-Klima se jiġu finanzjati miżuri biex tittejjeb l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija fl-akkomodazzjoni soċjali pubbliku, jiżdied l-użu ta' sorsi ta' enerġija rinnovabbli fl-akkomodazzjoni soċjali, jiġu offruti servizzi ta' trasport fil-komunità għall-utenti vulnerabbli ta' trasport u jingħata appoġġ lil mikrointrapriżi vulnerabbli fi transizzjoni lejn il-mobilità elettrika. Dan u allineat ma' l-Pjan Nazzjonali għall-Enerġija u l-Klima u ġie mfassal wara proċess estensiv ta' konsultazzjoni li involva entitajiet tal-Gvern, l-imsieħba soċjali, organizzazzjonijiet ta' soċjetà ċivili, għaqdiet ambjentali u l-pubbliku. Il-miżuri se jgħinu biex indirizzaw il-faqar enerġetiku fil-pajjiż u mistennija jwasslu għal tnaqqis ta' 3500 tonnellata mit-tniġġis tad-diossidu tal-karbonju. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej, id-Dialogu Soċjali u l-Protezzjoni tal-Konsumatur, Kejta Zoppartitanti, laqa din l-aħbar għal l-approvazzjoni tal-Pjan ta' Malta l-Fond Soċjali għall-Klima turi l-impenn ta' Malta li tiżgura li t-transizzjoni ekoloġika twassal għal benefiċċji konkreti fil-ħajja ta' kuljum tan-nies.